Nsemmilkom is-semija ta' Radio Marija waqt li llum idna nirriflettu ftit fuq id-direzzjoni spirituali. X'nagħmilha ċara li hemm ħafna affarijiet wieħed jista' jgħid dwar id-direzzjoni spirituali għalhekk f'dan il-ftit minuti li għandi nirrifletti magħkom fuq da suġġett żguri li min issa ngħid dak kollu li hemm bżonn inkunu nafu dwar id-direzzjoni fil-ħajja tagħna. Però nixtieq nagħti jekk ftit affarijiet li huma essenzjali, dak li huma bażiċi li huma importanti anke sabiex niskopru żbuħija u l-importanza tad-direzzjoni spirituali tagħna fil-ħajja tagħna bħala nsara. L-ewwel ħaġa qabel ma nibdew nitkellmu minn x'inhi direzzjoni spirituali, x'jiġri fid-direzzjoni spirituali, min jista' jkun direttur spirituali, min jirċievi d-direzzjoni spirituali, x'attitudni għandu jkollu. Irridu nistaqsu domanda għaliex hemm bżonn id-direzzjoni spirituali. U tajjeb illi biex inwiġbu domanda jeħtieġ li nifhmu żewġ affarijiet li huma ħafna importanti dwar il-viżjoni ta' Alla li aħna nħadnu bħala insara. Il-viżjoni tagħna ta' Alla kif inimurija lilna fil-kelma ta' Alla fil-Bibja turina Alla illi irid jikkomunika mal-bniedem. Alla li jrid jidħol f'relazzjoni intima mal-bniedem. U allura il-bażi tad-direzzjoni spirituali mhix xi ħaġa li xien għandi bżonn xi ħaġa imma ġejja mill-fatt li l-mulej jrid jikkomunika lilu nnifsu miegħi. Il-fatt li Ġesu li huwa rxuxtat, Ġesu li huwa qamm il-mewt, lilna tagħna l-Ispirtu Santu permezz tal-Mamudija u dan l-Ispirtu talla huwa persuna ħajja f'ħajjitna illi jikkomunika magħna. U għaldaqstant aħna rridu niftħu qalbna beraħ biex nissimgħu dak illi l-Ispirtu Qaddis għandu xejdinna fil-ħajja tagħna. Mela l-ewwel ħaġa għaliex għandna bżonn id-direzzjoni spirituali hija għaliex il-mulej jrid jikkomunika magħna. Issa f'din il-komunikazzjoni tagħna miegħu aħna xi drabi mhux dejjem inkunu in tune miegħu. Jien naf jekk bħalissa inti tissegwi dan il-programm u jfettillek iċċaqlaq il-frekwenza tar-radju mhux ħatibqa' tisma' dal-programm ħad tisma' xi ħaġa oħra. Sabiex tisma' x'qegħdin ngħidu issa tkun fuq l-istess frekwenza. U xi kultant hemm bżonn min jgħidlek isma' żbaljat fil-frekwenza, hemm bżonn min jgħidlek isma' trid tittjuna b'dan il-mod. U allura hemm minkejja li l-mulej irid jikkomunika magħna, però xi drabi aħna mhux dejjem nkunu qegħdin nisimgħu tajjeb jew mhux dejjem ninterpretaw tajjeb dak li l-mulej jkun qiegħed jgħidilna. U daqstant aħna għandna fidi bħala nsara li Alla jrid jikkomunika magħna. It-tieni ħaġa illi toħroġ mill-viżjoni ta' Alla fil-Bibja illi hija importanti biex nifhmu anke il-kunċett ta' direzzjoni spirituali hija l-fatt li l-mulej mhux biss irid jikkomunika magħna, però l-mulej jikkomunika magħna wkoll permezz ta' persuni oħrajn. Dik li hija l-medjazzjoni. Naraw illi t-Trinità Qaddisa kkomunikat mal-bniedem permezz tal-liben Ġesu fl-inkarnazzjoni. Il-mulej jkompli jikkomunika mad-dinja kollha permezz tal-Knisja tiegħu. U allura naraw kull darba dan il-proċess kif il-mulej jinqeda anke permezz ta' persuni oħrajn fil-Knisja sabiex jasal għandna. Dan nista' naraw pereżempju f'dak li huma s-sagramenti. Ġesu jagħtina lilu nnifsu permezz tal-Knisja fl-Ewkaristija. Ġesu jaħfrilna n-nuqqasijiet tagħna permezz tal-Knisja fis-sagrament taqrar. Ġesu jammidna permezz tal-Mamudija fis-sagrament li tagħtina l-Knisja. U għaldaqstant allura jeħtieġ irid il-ħaġa nifhmuha għaliex fi żminijietna, però mhux żminijietna biss kien proċess li l-Knisja għaddiet minnu mo speċjali wara ma' riforma protestanta. Hekk l-idea li il-mulej jikkomunika miegħi anke permezz ta' ħaddieħor xi drabi ġiet mogħtija fil-ġenb, mhux fil-Knisja Kattolika, però din hija influwenza illi tista' tidħol anke illum il-ġurnata f'diversi spiritwalitajiet, illi naħseb li l-mulej se jikkomunika miegħi biss dik illi Luteru kien jgħidilha sola fidei sola scrittura, fidi biss u Bibja biss, jien niftaħ il-Bibja l-mulej kellem lili, nifhem kif nifhimha jien u dak li nifhem jien dak li Alla jrid jgħidli. Hija attitudni eżisti noqogħdu attenti minnha għaliex il-mulej Ġesu ikellimna permezz tal-Knisja tiegħu ukoll. San Franġis t'Assisi kellu esperjenzi diversi kienu qawwija fejn fetaħ il-Vanġelu u hemmhekk sab dak li Ġesu xtaq jgħixu u għexu wettqu fil-konkret, però l-istess San Franġisk meta ħass li Ġesu kelmu waqt qudiesa fil-festa ta' San Mattija permezz tal-Vanġelu daħal fis-sakristija u talab lis-saċerdot sabiex jispjegalu dak l-Evanġelju.
ħalli jifhem mhux biss jifhem il-Vanġelu imma jifmu faqda wkoll kif tifmu il-Knisja. L-Spiritu tal-eżistijaj li aħna għandna relazzjoni miegħu huwa l-istess Spiritu Qaddis li jgħix u jammar fil-Knisja ta' Ġesu. Għaldaqstant aħna rridu nifmu kif dak li l-mulej irid jgħidilna iva jgħidu lilna imma jgħidu lilna f'komunità, jgħidu lilna f'dimensjoni ta' aħwa, jgħidu lilna f'relazzjoni ta' bejnietna mibnin fuq l-imħabba bħala ansara. U allura din ħaġa rridu nifhmuha, Alla jikkomunika magħna wkoll permezz ta' xulxin. U dawn hu żewġ aspetti mela qegħdin ngħidu li Alla jrid jikkomunika mal-bniedem u li Alla jrid jikkomunika mal-bniedem permezz ta' bniedem ieħor huma żewġ aspetti fundamentali għaliex għandna bżonn id-direzzjoni spiritwali. Waħdi ma nistax inkun naf x'inhi ir-rida tal-Alla għalija. U hekk nitlu mill-ewwel allura id-direzzjoni spiritwali fuq xiex tibbaża. X'inhu biex ngħidu hekk is-suġġett li hija konċernata, meta inti titmur għal direzzjoni spiritwali. Fuq x'in l-iktar ħaġa importanti. Ġinna mela ċara mill-bidu li hemm bżonn nagħmlu distinzjoni bejn tliet affarijiet. Irridu nagħmlu distinzjoni bejn qrar, bejn counseling u bejn direzzjoni spiritwali. Għalkemm xi drabi dawn jieħdlu f'xulxin, però mhumiex l-istess. U importanti mo speċjali dawk li jmorru għad-direzzjoni spiritwali regolari li nagħmlu distinzjoni bejniethom. Il-qrar eżistijaj essenzjalment qiegħed hemm biex niċċelebraw il-maħfra tal-Alla. Mhux qiegħed hemmhekk jekk għandi problema ħammur insolvija, mela jekk għandek problema mhux necessarjament għandek tmur biex titkellima fil-qrar, ma jfissirx li m'għandekx titkellima ma' saċerdot, però l-qrar huwa l-mument li tiċċelebra l-maħfra, tista' titkellima barra mill-qrar. Ġifieri dak huwa counseling. Counseling jitratta mal-problemi tiegħek sabiex jgħinek tikber fihom, mhux neċessarjament biex issolvihom. Mela qrar jitratta tnubiet. Il-counseling jitratta il-growth tagħna f'diffikultajiet li aħna kun għaddejjin minnhom. Id-direzzjoni spiritwali titratta il-mulej x'inhu jgħidli, x'inhi r-rida tal-Alla għalija f'dik ċirkustanza li jien qed ngħix. U biex nifhmu din ir-rida tal-Alla irdu nifhmuha f'kuntest. Ir-rida tal-Alla irdu nifhmuha fil-kuntest tal-libertà tagħna bħala bnedmin. Il-mulej ma jimponix fuqna ir-rida tiegħu. Il-mulej jistedinna, il-mulej iħajjarna għal dak li huwa jixtieq minna. U għal daqstant meta nifhmu il-kobor tal-libertà tagħna kemm aħna nies kbar quddiem Alla il-fatt li l-mulej tagħna din il-libertà u jekk aħna rridu tassew inħobbu l-Alla u nwieġbu għas-sejħat tiegħu, allura din il-libertà tagħna rridu nitalmu nużawha tajjeb. Għaliex il-bniedem irid ikun liberu eżistijaj, però l-libertà ma jafx jgħixha. Il-bniedem jixtieq jgħix liberu, imma kif ikun liberu jaxxaqa ħafna drabi. U sabiex ma naxquwiex fil-libertà l-mulej tagħna għandna bżonn min jakkumpanjana ħalli niskopru din ir-rieda tal-mulej u nwieġbu għaliha b'mod sħiħ. Mela l-ewwel kuntest tar-rieda tal-Alla hija f'din il-libertà li Alla ħalla l-bnedem fiha. It-tieni kuntest biex nifhmu din ir-rieda tal-Alla fil-ħajja tagħna hija r-relazzjoni bejna u bejn Alla. Ir-rida tal-Alla ma teżistix lilin mir-relazzjoni tiegħi miegħu u tiegħu miegħi. Iġifieri ir-rida tal-Alla mhix f'xi envelope magħluq hemm fuq f'moħħ Alla illi ma nafx kif xi darba nista' nkun nafa. Hija xi ħaġa daqshekk il-bot minni, le. Dak li l-mulej jixtieq minni jixtiequ f'relazzjoni tiegħi miegħu u tiegħu miegħi u se niskoprih fir-relazzjoni tiegħi miegħu. Mela ma nistawx nipretendu li nkun niskopru dak li l-mulej irrid minna jew li nħallu l-Ġesu jurina dak li jixtieq minna jekk ma nkunux f'relazzjoni miegħu. Din hija ħafna importanti eżistijaj illi ir-rida tal-mulej ħa niskopruha f'relazzjoni miegħu. Jekk m'għandniex relazzjoni miegħu qatt ma nistgħu nippretendu li se nkunu nafu dak li l-mulej se jitlob minna u din nitkellem fuq aktar tard il-qudiem. U t-tielet kuntest biex niskopru da tal-Alla hija huwa proċess gradwali. Mhijiex xi ħaġa maġika li faqqajt subajk u tippretendi li taf dak li Alla jrid minnek. Li qomt filgħodu kmieni u tippretendi li taf dak li mulej jrid tal-Knisja f'daqqa waħda. Tippretendi li taf hekk isna għandna hotline dirett mal-mulej Ġesu li nkunu nafu f'temp ta' sekondi dak li mulej jitlob minna. Ir-rida tal-Alla biex niskopruha irdu ngħaddu minn proċess. San Franġis ta' Assisi
sabiex wasal biex ara fil-mulej eżattament x'rid minnu